Fis-7 ta' Diċembru ġiet inaugurata l-wirja mill-isbaħ ta' 28 presepju u diorama barra minn Xtutna propju fruma fil-Bażilika Minuri ta' Sant'Andrea della Valle u għedha għal-wiri sa' 7 ta' Frar tal-2024. Din il-wirja bl-isem ta' il-presepju Maltese Arte Fede e Tradizzjoni li issa laħqet it-tieni edizzjoni tagħha wara li fl-ewwel edizzjoni ttella Bergamo turi l-kultura rikka ta' pajjiżna u t-talent lokali f'dan il-qasam ġiet immarkata b'ċelebrazzjoni uffiċjali. Kollox ġew eżibiti 28 presepju, diorami u anke skulturi li jirrappreżentaw episodi partikolari marbuta mal-ġrajja tal-miliet. Paul Stellin, il-President tal-Aqda Presepisti Ainsil Mawdex Emanuel, spjega d-dettalji ta' din il-wirja. Din il-wirja kollox ser ikun hawn eżibiti 28 presepju, diorami u anke skultura maħduma minn artisti Awċin u Maltin. Din il-wirja qed tittella bil-kollaborazzjoni tal-Malta Tourism Authority flimkien mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin permezz tal-Ambaxxatur għas-Santa Sede l-Eċċellenza tiegħu Sur Frank Zammit, kif ukoll il-Visit Gozo fih dan il-Ministeru għal-Għawdex flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Ajsil. Intant bħala parti mill-inaugurazzjoni ta' din il-wirja mill-isbaħ ittella kunċert ta' mużika sagra bl-isem ta' Venite Adoremus b'mużika mis-Soċjetà Mużikali ta' Trinità Qaddisa tal-Marsa u li kienet immexxija mis-Sur Mas David J. Sammut. Fl-inaugurazzjoni attendew il-Kardinal Malti Mario Grek, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, iċ-Ċermen tal-MTA Gavin Golija u l-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede is-Sur Frank Zammit.